Il-Partit Laburista twilet sabiex jiġġiegħed l-inġustizzi soċjali, però jekk se jibqa' dej b'din it-triq li qabad mhux se nibqa' narfu. Hekk sostniet l-eks-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca matul podcast mal-preżentatur John Malija fejn esprimiet it-tħassib tagħha għal viżjoni li għandu l-Gvern Laburista. Mary Louise Coleiro Preca kritikat ukoll id-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li sussidja il-prezz tal-enerġija u tal-fjuwil għal vetturi u oġġetti lussużi. Hija sostniet li minflok dan is-sussidju se tantuża biex jiżdied is-sussidju għal familji l-aktar fil-bżonn. Mistoqsija minn Malija jekk hi inħattriġ President ta' Malta biex ma tkunx taxkil għal Partit Laburista, hija għażlet li ma tikkummentax. Kien hemm ukoll din in-narrativa l-ewwel isek puntajt ftit leha meta tisma' jgħix qatt ma xtaqt inkun President. U teżisti din il-linja li fejn jingħad li jista' jkun li inti ntfajt wara l-ħajt ta' San Anton għax id-dispożizzjonijiet retti morali tiegħek kienu se jkunu taxkil għal ħaddieħor. Dik ma nafxu. Ma nafxu. U ma nħossnix li għandi nipprova nispekula. Hija tkellmet ukoll dwar kif saret taf bl-aħbar uffiċjali li kienet se tkun maħtura President ta' pajjiżna. Ewwel kien hemm l-aħbarijiet tal-PBS l-ewwel darba li qed ngħidha jien. Għalkemm jafu ġifieri ċertu nies ma' public l-ewwel darba qed ngħidha. U f'daqqa waħda jibda l-aħbarijiet u jibda bija li jien se nsir President. U insomma, xida kien fil-perjodu għadni. Nikkumbatti biex ma sirx President. Illum ħanitħaqa. Imma ġifieri ma kienx ċiżi. Mary Louise Coleiro Preca tistqar li dan kien f'perjodu meta kienu għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet dwar jekk taċċettax li ssir President jew le. Id-diskussjonijiet kienu hemm jiena ġifieri ma rridx insir President. Kulħadd jaf din, jien mhux qed ngħid xejn ġdid. Marija Franca Lanza, għal Net News.